Se jinħolqu 3 one-stop shops fraħal ġdid il-Qawra u Birkirkara li minnhom se jingħataw 230 servizz. Ħabbar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament fost miżuri li qed jieħu l-Gvern biex itejjeb is-servizzi li jagħmlu użu minnhom iċ-ċittadini. Huwa jitkellem dwar il-voti tal-Ministeru tiegħu, il-Prim Ministru ħabbar ukoll progress fil-ħolqien ta' mystery shoppers għadd ta' nies li jkunu mqabbda biex imorru jixtru prodott jew servizz mingħand xi dipartiment jew entità tal-Gvern mingħajr ħadd ma jkun jaf bihom u wara dawn jagħmlu rapport biex jgħidu kif inqdew u jekk l-affarijiet humiex mexxin sew. Il-Prim Ministru qal li fi-sforz biex titnaqqas il-burokrazija, il-Gvern ħareġ white paper biex jitnaqqsu l-ispezzjonijiet fuq negozji minn 22 entità li jagħmlu 70,000 spezzjoni. Il-Gvern qed jimxi wkoll biex jiddelega l-poter lid-dipartimenti tal-Gvern li huma fdati b'miljuni kbar ta' euro u mbagħad biex jimpjegaw persuna li jkollhom bżonn ikollhom jgħaddu minn proċess twil. Iżda dawn se jingħataw din il-faċilità għalkemm xorta waħda jkun kontabbli. Il-Gvern qed joħsib ukoll jagħti taħriġ lil dawk il-persuni li jaffaċċjaw in-nies u fiċ-ċivil qed jilqgħu wkoll aktar gradwati mhux biss fl-ewwel livell iżda anke fit-tieni. Barra minn hekk qed jipprova jinteressa studenti universitarji li jmorru f'dipartimenti tal-Gvern biex jagħmlu riċerka. Dan ix-xogħol barra li jservihom għat-teżi tagħhom jagħti benefiċċju lid-dipartiment biex iħares lejn problema minn angolo differenti fl-istess waqt li jiffranka konsulenzi. Fil-waqt li qal li qed jitħaffu l-proċess interni biex ikun hemm inqas burokrazija u aktar trasparenza, il-Prim Ministru fakkar li dan ma jfissirx li se jillaxka ir-regoli.